Wara l-istorja li xandar Net News brabta ma' siġar li tqaċtu minn għalqa fil-Gudja, l-istess għalqa minn fejn jittella n-nar għal festiċ ċelebrati f'din il-lokalità, laqdiet kollha tal-Gudja iddisassoċjaw ruhom minn dan l-att vandalu u saħqu li għandhom jittieħdu passi kontra min wettaq dan l-att. Ma dan l-istazzjon tkellmu rappreżentanti tal-Gazini u s-soċjetajiet kif ukoll ir-rappreżentant tal-parroċċa u l-Arċipriet Clayton Abdilla. Aħna bħala qdiet tal-parroċċa u tal-Gazini nikkondannaw il-mod ta' kif saru l-affarijiet li itqaxxu dawn is-siġar f'din l-għalqa. Aħna ma naqblux isir vendikazzjonijiet minn ebda mod. L-istess ħsieb espress minn Michel Mifsuti mis-Soċjetà Filarmonika La Stella li żied li tensjonijiet bħal dawn qed jimminaw il-paċi fir-raħal. Wieħed irid iżomm f'rasu li dawn it-tensjonijiet fir-raħal ma jistgħux jibqgħu għaddejjin. Qegħdin jimminaw il-paċi li aħna b'tant sagrifiċċji kbar qegħdin nirsistu għaliha. Dwar l-att vandalu fejn tqaċtu siġar mill-għalqa minn fejn jittella n-nar filwaqt li kkundanna dan l-aġir bla ebda riservi, Michel Mifsud qal li s-situ mammar b'kameras tas-sigurtà li għandhom jiġu moddija lill-awtoritajiet biex minnu responsabbli iħallas ta' emilu. Michel Mifsud żied jiċċara li minkejja dan l-inċident għal dawn l-aħħar sentej kien hemm numru ta' ostakli u kwistjonijiet brabta ma' din l-art li bil-liġi l-art minn fejn għandu jittella n-nar. Għal din ir-raġuni l-qdiet tal-Gudja għandhom id-dritt bil-liġi li jużaw din l-art għal 3 xhur sħaħ tas-sena, kundizzjoni anke kuntrattwali li l-kerrej tal-għalqa u marbut biha. Fl-istqarrija tagħhom l-qdiet qalu li l-kerrej ma jridx josserva l-kondizzjonijiet imposti mid-Dipartiment tal-Artijiet fi żmien il-festi fil-Gudja, jiġifieri f'Awwissu, Settembru u Ottubru. Omar Xwiereb mill-laqda mużikali Marija Assunta jgħid li l-poplu Gudjan jinsab wara l-qdiet kollha tar-raħal. Ħallu naħdmu bil-kwiet u l-festa tirrenja, il-paċi qed jirrenja l-grazzja tagħha ġewwa l-Gudja, inna ma nisimgħu b'inċidenti iżjed minn 15 sena 20 sena, u mbagħad jiġi persuna u jiġi allega li ċaħat mill-Gudja jew ċaħat minn tan-nar għal ċaċi siġar. Intant se tkun qed issir petizzjoni konġunta biex id-dritt miksub mill-laqdiet u s-soċjetajiet brabta ma' din l-art, dritt moti mid-Dipartiment tal-Artijiet ikun jista' jiġi eżerċitat mingħajr aktar tfixkil u perikli żejda iżda b'serħan il-moħħ għall-volontira Gudjani.